Waqt konferenza tal-ahbarijiet wara l-ħatra tal-membri tal-kabinett il-ġodda, il-Prim Ministru Joseph Muscat sahaq li t-tim il-ġdid tiegħu huwa enerġetiku u lest biex ikompli bil-ħidma fit-tmexxija tal-pajjiż. Huwa sinjal ta' tiġdid ta' tim tal-gvern li huwa b'saħħtu ħafna li diġà kien b'saħħtu u illi kompla jiġġedded u illi qed juri fil-verità il-gamma vasta ta' talenti li għandu fil-grupp parlamentari li nagħmlu parti minnu u li għandna minn fejn naslu sewwa mit-talent. U għastqar li t-tibdil fil-kabinett minkejja li seħħ kmieni fil-leġislatura u għal-mod kif gvern jista' javvanza fit-tmexxija u għalhekk kienet deċiżjoni li huwa ħa fil-mument opportun. Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega wkoll ir-rwol il-ġdid ta' Carmelo Abela bħala kelliem għall-gvern, rwol li mhux biss ser jippermettilu li jattendi l-laqgħat tal-kabinett iżda xogħlu ser ikun li jwassal il-messaġġi u d-deċiżjonijiet tal-gvern. Kif mistenni Muscat kien mistoqsi dwar għaliex għad is-settur tas-saħħa ma' dak tal-enerġija. Saħħa li din hija deċiżjoni li ttieħdet peress li nstab li kien hemm bżonn ta' kompetenza maniġerjali aktar milli medika fit-tmexxija. Fl-istess ħin fakkar li l-Ministru Konrad Mizzi għandu fit-tim tiegħu l-Segretarju Parlamentari Chris Fern li ser ikun iffukat fuq is-settur tas-saħħa. Tkellem ukoll dwar kif il-membri parlamentari kollha għandhom rwol fih dan il-grupp parlamentari, fl-istess ħin sostna li hu jieħu nota ta' kull kritika li ssir. Intant il-Prim Ministru ringrazzja lil Godfrey Farrugia u lil Franco Merċieqa tas-servizzi tagħhom filwaqt li awgura li sbaħ xewqat lil Mary Louise Colero Preka u lil Carmen Uvella li fil-jiem li ġejjin ser jokkupaw karigi ġodda.